ħalli minn qalbi nisenda l-klim għax imħabti lik tibqa' tikber minn artmin għalkemm dan bot iżdajr u soffiċin. Il-ħames edizzjoni ta' Mużika se ssir bejn is-27 u d-29 ta' Marzu li ġej. Din id-darba l-festival se jkun fih 16 finalist. Il-chairperson ta' Festivals Malta, Aron Zara, qal li danu festival li l-poplu Malti jkun qed jistenna. Qal li Mużika mbenna fuq l-iskop li jippreserva l-kanzunetta Maltija u qal li mhux tal-li dan seħħ tal-li Festivals Malta rnexxiela televa l-kanzunetta Maltija u tiegħha l-ġieħ li jistħoq ilha. Aron Zara tkellem fuq xi bidliet li se jkun hemm f'Mużika ta' din is-sena. L-ewwel waħda hi li mhux se jkun hemm il-parti eliminatorja mis-serata tal-ħamis għal dik tas-sibt u għalhekk is-16 il-kanzunetta kollha jkomplu għas-sibt ukoll. Li se jkun hemm din is-sena bħala bidla hija dak li se jkun qed jiġri fis-serata tal-ħamis. Mhux se jkun hemm l-SMS voting bħalma nafu b'mod tradizzjonali, ma li se jkun qed isir dawk li se jkunu preżenti fis-sala se jkollhom vot li se jkun importanti ħafna li jingħaqad ukoll flimkien mal-vot tal-esperti tal-ġurija li jkollna fil-ħamis. Imbagħad is-serata tal-ġimgħa jkollna s-serata klassika li tant hija popolari u maħbuba mill-poplu Malti u mbagħad is-serata tas-sibt tkun dik il-parti finali. L-udjenza li tkun fis-sala l-ħamis se tintalab tniżżel app biex tivvota. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Franza Ġus, qal li Mużika tinkludi madwar 150 tekniku professjonist li jaħdmu wara l-kwinti. Qal ukoll li f-festival se jkollu palk straordinarju kif kapaċi toffri mużika. Id-direttur artistiku ta' Mużika Pola Bela qal li element li dejjem spikka waqt Mużika u l-orkestra live. Għalli mir-ritorn ta' dan il-festival smajna diversi kanzunetti li daħlu fl-istorja mużikali ta' pajjiżna. Il-Ministru Owen Bonnici sostna li l-festival kiseb rispons pożittiv kbir tant li qed ikompli jikber fil-popolarità kemm fost l-artisti parteċipanti u wkoll fost l-udjenzi numerużi li jsegwuh. L-ewwel nett għadna kif ħriġna mis-suċċess tal-Eurovision, tal-Eurovision Song Festival ta' Malta u issa għandna Mużika li għal darb'oħra hija pjattaforma mill-isbaħ għall-artisti Maltin biex juru l-kapaċitajiet tagħhom. Però hemm ukoll aspett sabiħ immens f'Mużika dik li qed tiċċelebra l-lingwa Maltija. Mużika se jxandar dirett fuq Television Malta.